Kulħadd għandu jieħu l-prekawzjonijiet neċessarji biex jibqa' b'saħħtu u jevita l-konsegwenzi koroħ li tista' ġġib magħha sħana. Hekk stqarret is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci fl-isfond tal-mewġa ta' sħana qawwija li għaddejja minn fuq Malta bħalissa li qed tippersisti anke fl-Ewropa. L-awtoritajiet wissew li temperaturi tas-sajf jistgħu jkunu ta' riskju għas-saħħa u appellaw biex il-pubbliku jevita l-effetti tax-xemx u ta' sħana. F'mewġa ta' sħana mingħajr biżejjed ilma wieħed faċilment jispiċċa dehydrated u l-ġisem jista' jisħon iżejjed. Dan jista' jwassal għal eżawriment ta' sħana jew anki puplesija li t-tnejn jeħtieġu trattament urġenti. Il-heat stroke jista' jikkawża ħsara serja lill-ġisem u saħansitra anki jwassal għal mewt. Il-Professur Gauci fakret kif fil-waqt li sħana taffettwa lil kulħadd jista' jkoll effetti aktar serji fuq l-anzjani, trabi, tfal u persuni li jbatu minn mart kroniku. Nafu li għandek l-effett tal-sħana dirett fuq il-ġisem fejn jista' jkollok dehydration, jista' wkoll ikollok li dawk in-nies li jbatu b'mart kroniku ikollhom iktar mart kroniku qawwi u anke jista' pereżempju xi ħadd li jbati bil-mart tal-qalb iżjed ikollu ċans li jtieħ xi heart attack. Il-Professur Gauci appellat lil pubbliku biex jieħu l-prekawzjonijiet meħtieġa ħalli kulħadd ikun protett mill-effetti ta' sħana. Min iħoss xi sintomi għandu jafża lit-tabib mill-ewwel. F'dawn iż-żminijiet fejn inti nafu li hemm iktar sħana, aħna jekk nistgħu noħorġu f'ħinijiet fejn ma tkunx daqshekk sħana, speċjalment bejn il-11 u l-4 ta' nifsar, nistgħu nippruvaw nevitawhom. Anke min jagħmel l-eżerċizzju li huwa tajjeb ħafna għas-saħħa, imma nevitaw dawn il-ħinijiet jew inkella nagħmluhom f'postijiet li huma iktar friski. Għalkemm f'Malta minn nofs il-ġimgħa mistennija tibda tonqos it-temperatura, il-Professur Gauci xorta appellat biex il-pubbliku jieħu ħsieb b'saħħtu. Li l-effett ta' sħana fuq il-ġisem tagħna tkun dik immedjata, imma wkoll jista' jkun li din tkun fi żmien. Ġifieri aħna nkunu qegħdin nistennew li anke f'dawn iż-żminijiet ta' temperaturi li għoljin, anke jekk dawn jibdew jonqsu l-effett tagħhom xorta jibqa' hemm. Allura importanti li aħna nibqgħu nieħdu ħsieb saħħitna.